Il-potenzjal varjat ta' xlokk Malti għandu jkun offrut lil Maltin u turisti biex il-koll japprezzaw il-wirt kulturali li dan ir-reġjun iħaddan. Fil-fatt, niskopru xlokk ta' Malta kienet it-tema li fuq ambena simpozju akademiku minn Wirt iż-Żejtun, simpozju li laqqad diversi identitajiet ta' dan ir-reġjun ta' pajjiżna. Reġjun li bil-mod qed jidħol fil-kultura turistika bħala iktar minn sempliċiment marsa xlokk jew ardalam. Hawnhekk ipparteċipaw diversi entitajiet li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mat-turiżmu, akademiċi kif ukoll ministri. Il-karatteristiċi ta' dan ir-reġjun għandhom ikunu ċċelebrati fil-qasam turistiku, kif spjega l-President ta' Naqda Wirt iż-Żejtun, Ruben Abela. Studji qed jieħdu aspetti differenti ta' dawn l-inħawi ta' xlokk. Fosthom il-fortifikazzjonijiet, il-kosta, l-arkeoloġija, il-wirt agrikolu u rurali, kif ukoll il-wirt reliġjuż. U fl-istess ħin preżentazzjoni dwar sensiela ta' proposti fl-aħħar mill-aħħar imbagħad jingħaqad kollox pakkett wieħed dwar kif dawn il-karatteristiċi jiġu offruti fi prodott turistiku differenti minn inħawi oħrajn f'Malta. Magħrufin bħala poplu li jħobb zaqqu f'reġjun Mediterranju magħruf għall-ikel, il-gastronomija kienet protagonista fid-diskussjonijiet tas-Sibt. Hawnhekk issema kif ix-xlokk ta' Malta għadu jħaddan prattiċi tal-ikel li dari kienu popolari bħall-industrija tal-ħalib u l-irkotta, il-fran tal-ħobs u tal-ħelu u l-iktar ta' benefiċċju għas-saħħa iż-żejt taż-żebbuġ Malti. Hemm ukoll il-wirt naturali li pajjiżna joffri lit-turisti, wirt li se jiġi konservat fil-Park tal-Inwadar madwar il-Kosta Xlukkajra, park naturali li teżisti x-xewqa ta' oħrajn bħalu. Id-diskussjonijiet fis-simpozju saru kollha bina li xlokk jesperjenza benefiċċji ekonomiċi li jħallu warahom it-turisti li jissaħru wara l-istorja u l-kultura ta' dan ir-reġjun ta' pajjiżna. Abela spjega wkoll kif il-frott ta' dawn id-diskussjonijiet se jmur lil mis-simpozju tas-Sibt. L-iskop huwa li mhux isir dil-ġurnata simpozju u jintilef imma l-pubblikazzjoni qiegħda tibqa' hemm u tiġi ppreżentata lin-nies li jieħdu d-deċiżjonijiet il-politiċi u kull min huwa interessat f'dal-qasam, żviluppaturi, investituri illi għandhom l-aċċess għal din l-informazzjoni.